Fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima, Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Kita Zopparditanti u diversi esponenti mill-qasam edukattiv ġiet imnedija il-fiera I Choose. Din il-fiera li se tkun qed tittella fil-Lukanda Excelsior il-Furjana nhar il-ġimgħa 21 ta' Lulju mill-4 sa 8 ta' filgħaxija u l-għada s-Sibt 22 mid-9 sas-siegħa tajn li żgħażagħ jieħdu deċiżjoni tajba l-karriera tagħhom u fuq ix għandhom jibbażaw l-għażla tagħhom. I Choose se tajn lill-individwi jifhmu aktar l-interessi, l-kapaċitajiet u l-ħiliet tagħhom u kif dawn jirrelataw ma' karriera fil-ġejjieni. Din il-fiera se tagħti opportunità lill-istudenti biex jipparteċipaw u jiġbru informazzjoni intiża biex tajnhom jirrispondu mistoqsijiet li jista' jkollhom biex jagħmlu għażla għalija. Miġburin taħt saqaf wieħed l-istudenti żgħażagħ se jsibu l-fuq minn 40 esebitur b'informazzjoni fuq diversi karrieri. Minn barra dan se jkollhom l-opportunità li jitkellmu ma' rappreżentanti minn istituzzjonijiet postsekondarji u professjonisti biex jgħinuhom iżjed. I Choose hija inizjattiva waħda f'kullana ta' ħafna attivitajiet u inizjattivi dwar il-karrieri li jiġu organizzati matul il-vjaġġ edukattiv tal-istudenti. Id-direttriċi fih dan is-Servizz Nazzjonali tas-Sapport tal-Iskejjel, Josiane Girxi, tkellmet ma' One News dwar l-importanza ta' din il-fiera u kemm huwa importanti li l-istudenti jkomplu jinvestu fit-tagħlim u fl-istess waqt iħaddnu il-prinċipju ta' tagħlim tul il-ħajja. L-iskop tiegħu huwa ħajkun hemm aktar minn 40 esebitur fejn il-studenti flimkien mal-ġenituri tagħhom ikunu jistgħu jiġu jaraw l-esebizzjonijiet kollha, ikunu jistgħu jaraw u anke jitkellmu mal-professjonisti, ħajkun hemm ukoll stands tal-post-secondary fejn huma jkunu jistgħu wkoll jaraw u anke jiddiskutu u jaraw x'hemm bżonn. Ħajkun hemm ħafna affarijiet, ħafna li huma jistgħu jażlu għall-karriera futura tagħhom. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima tkellem dwar l-importanza ta' din il-fiera u saħaq li hija opportunità li tikkumplimenta t-tagħlim akademiku tkompli tajn biex tikkontribwixxi fl-iżvilupp ħolistiku tal-istudenti u toffri servizz ta' gwida għal karrieri. Tlabni jimraħ ftit dwar il-fiera I Choose viżavi anke l-istrateġija tal-edukazzjoni li trid toħodna sas-sena 2030. Huwa importanti li bħala Ministeru nibqgħu nkunu ta' spalla għall-istudenti tagħna fejn ngħinuhom mhux niddeċidu għalihom, ngħinuhom jagħmlu l-għażliet tagħhom, iwieġbu l-mistoqsijiet li jagħmlu fuq kollox intuhom l-għodda neċessarji sabiex jieħdu deċiżjoni informata għal dik li hija l-karriera jew karrieri prospettivi li jkollhom qudiemhom.